Atmosfera festiva fil-pjazza ta' Ħażabbar il-ħadd filgħodu, hekk kif il-festa tal-Madonna tal-Grazzja tagħlaq l-istaġun ewlieni tal-kalendarju tal-festi tas-sajf. Tradizzjoni ferm mistennija fi ftit ħin ieħor miet ta' muturi jieħdu sehem f'dan il-pellegrinaġġ lan huwa li jesprimu d-devozzjoni lill-Madonna tal-Grazzja. Il-pellegrinaġġ bil-muturi beda 73 sena ilu fl-1951 b'turija ta' devozzjoni lill-Madonna tal-Grazzja. 4 snin wara fl-1955 inaqdu magħhom ukoll ir-roti fil-pellegrinaġġ. Henry Kassan għandu 78 sena. Ilu 60 sena jagħmel dan il-pellegrinaġġ. Rajt Malta tinbidel. Għal 3 darbet 4. Apparti mit-tradizzjoni, Henry verament jitlob li l-pellegrinaġġ servi biex il-Madonna tal-Grazzja tiskansaha minn xi traċedja. Il-Madonna tiskansana minn xi disgrazzja, minn hekk sissa insuħlalla dejjem skansatni minn xi ħabta jew daqqa tajba u nibqa' niġi tbent li nibqa' b'saħħti. Il-pellegrinaġġ bir-roti jitlaq mir-Rabat, filwaqt il-pellegrinaġġ bil-muturi jitlaq mill-Musta, il-ħadd filgħodu. Il-vetturi jiltaqgħu quddiem is-santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Għal diversi persuni li tqajna magħhom, kemm dawk fuq il-muturi u r-roti u anke fost il-ġema ħerqana quddiem is-santwarju, il-pellegrinaġġ sar aspett maħbub ferm mill-festa. Aħna Żabbarin u di tradizzjoni ta' dejjem. Di għaw minn lejla jibda jaħseb għal sal-oħra. Tradizzjoni iva. Ma naqsux ukoll eluf ta' parteċipanti li ħolqu t-toroq tal-pajjiż minn fejn għaddew il-muturi u r-roti li mal-għodwa laqgħu biħġarhom il-pellegrinaġġ hekk kif terraq mit-toroq tal-lokalità tagħhom. Kull sena jiżdiedu d-doppju ngħidlek jien daqskemaw. Il-pellegrinaġġ laħaq il-qofol tiegħu quddiem is-santwarju bil-barka tal-Arċipriez li kienet akkumpanjata mill-parroċċani li laqgħu u ppreżentaw bukketti ta' fjuri lill-Madonna tal-Grazzja.